Ftit jiem biss il-bot minn żmien il-Karnival wan jużar il-maħżen fil-Marsa fejn bħalissa d-dejn l-aħħar tħejjiet mill-kumpanija ċaqubon sabiex jitlesta karru trionfali. Ma li tidħol ġol maħżen il-kuluri jajtu fl-imkien mad-dawl jolqtu lajn u jħalluk tħares u tistaġib dwar kif minn materjali bażiċi kapaċi timbena din l-istruttura artistika. Malli l-karru ta' teħdaqqatajn mill-viċin hija evidenti li sabiex jitlesta jirrikjedi proċess twil u dedikazzjoni kbira. Wieħed mid-dilettanti James Azzoppardi elabora magħna dwar il-proċess biex jissawwar karru tal-Karnival. L-niskaċċjaw jibda l-proċess ta' ħadit, naraw x'bażi rridu, movimenti, lifters, kuruna, moturi u naraw x'għandna bżonn. X'in jibda dak nibdew il-qafas, nibdew nfasslu plinjam u tipi ta' materjali oħra biex nistudaw u niffurmaw pupu, eżempju. L-aħħar stadju tal-proċess jinvolvi diversi saffi ta' kisi flimkien mal-użu ta' materjali riċiklati oħrajn u dwal sabiex jieħu l-forma tal-karru u finalment iżanżnu il-poplu waqt il-festin. Dilettant ieħor Bjorn Bonnet tkellem dwar kif il-passjoni tiegħu għall-Karnival bdiet minn età żgħira waqt proġett tal-iskola. Bdejt meta kont żgħir konna l-karijiet żgħar, kont nikkompeti l-iskola u f'xi jaqdiet oħra hekk. Id-dilettanti tal-Karnival huma rikonoxxenti ħafna lejn rabatom u lejn dawk kollha li għatuhom l-appoġġ fil-ġimgħat twal li fihom ikunu qed jiffukaw fuq ix-xogħol marbut mal-Karnival. Ringrazzja l-helpers u l-familji tagħna, speċjalment il-partner tiegħu tifel li magħhom daw ix-xarejn b'sakrifiċċju, speċjalment il-helpers u l-familji tagħhom u żdeffiena. Dan il-proċess huwa wieħed ta' paċenzja u dedikazzjoni huwa grazzi għal dawn in-nies li nistgħu ingawdu l-atmosfera ta' briju li nkunu qegħdin nistennew kull sena fost lajjat ta' jajtu xjuħ u jajtu tfal viva l-jiem tal-Karnival.